Dan ix-xahar il-Gvern se jkun qed ikompli jwettaq dak li kien wiegħed lil ħaddiema tal-korpi u jqassam flus f'arretrati. Taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti dawn il-ħaddiema kienu baqgħu ma tħallsux għal xogħol li kienu għamlu, iżda issa l-Gvern se jkun qed jagħti dak dovut. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega li minkejja li l-Gvern ma kienx legalment obbligat li jagħti dawn il-flus, Gvern Laburista ħass li għandu jażel it-triq tas-sewwa u jwettaq dak li wiegħed. Dak li ħajġri dan ix-xahar f'Novembru huwa prova oħra ta' kemm dan huwa gvern illi jżomm kelmtu. Il-gvern konxju minn inġustizzji u anomaliji li kien hemm fil-passat. Filwaqt li ħadd ieħor m'għamel xejn dwarhom u għalkemm kellna ebda obbligu legali bħala gvern b'sens tarġulija ħan nikkompensaw il dawk li għal xi raġuni oħra ntlaqtu ħażin. Huwa kompla jispjega li din il-miżura sa issa diġà swit lill-Gvern 40 miljun euro u din is-sena se tkun qed tolqot aktar persuni. Għandek il-pulizija li ma kinux tħallsu tal-overtime taħt gvernijiet nazzjonalisti, għandek dawk li hunu ex ħaddiema tal-korpi, għandek ukoll ħaddiema tax-xattu tal-Malta Electricity Board u darba ħajkun hemm twessi ieħor fil-ħaj jidħlu wkoll dawk li ma daħlux fis-servizz pubbliku imma kienu fis-settur pubbliku ma' xi korporazzjoni tal-gvern u oħrajn. Hija turija oħra ta' kemm dan il-gvern li jżomm kelmtu u qed nitkellmu li f'dawn it-tliet pagamenti da ħajkun it-tielet pagament fil-fatt diġà ħajkun ingħatat iktar mis-somma ta' 40 miljun euro. Ray Zamit, il-President tal-Union tal-Pulizija fiħdan il-General Workers Union, sostna li l-Pulizija issa se jkunu qed jitħallsu tas-sara li kienu għamlu bejn is-snin tal-1993 u l-2009. Kien hemm perjodu li l-Pulizija kienet jaħdmu l-ħin żejjed u konna tlabnihom u qatt ma tawhom naqalulna li m'għandniex raġun. Però Joseph Muscat bħala kap tal-oppożizzjoni dak iż-żmien kien wedhomna fil-programm elettorali ta' 2013. Fil-fatt qed neħduhom sena blura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.